Proprjetà pubblika li hija taħt ir-responsabilità tal-awtoritajiet tal-artijiet ġiet trasferita b'titolu ta' kera l-15-il sena lill-għaqda mhux governattiva Breeds of Origin Conservancy sabiex tintuża bħala sit ċentrali għar-riċerka, r-reġenerazzjoni u l-konservazzjoni ta' patrimonju kulturali intangibbli marbut ma' bejjem indiġeni. Il-proprjetà tinsab fi Triq Dellimara fil-limiti ta' Marsa Xlok. Il-Ministru Bonnici spjega li dan it-trasferiment se jgħaqqad ir-riċerka mal-kultura billi tippreserva mhux biss il-wirt naturali, iżda wkoll teżori ħajjin li jirrappreżentaw il-ħajja u l-istorja tal-poplu Malti. Illum iffirmajna ftehim li bih qed nagħtu proprjetà tal-Gvern titlu ta' kera lill-għaqda li għandha lan illi tindokra u tmexxi il quddiem tradizzjonijiet marbuta ma' bejjem indiġeni Maltin, dak li jissejjaħ ir-Ra, illi hija tradizzjoni mill-isbaħ illi hija wirt intangibbli tifforma parti minn dak li għamilna Maltin u Għawċin. Jiena nemmen li b'dan il-mod qed inżewġu flimkien il-ħtiġijiet kulturali kif ukoll l-amministrazzjoni retta waqlija tal-proprjetà pubblika tal-poplu Malti u Għawċi kollu. One News ħal kommenti wkoll ta' Daryl Grek, fundatur tal-għaqda volontarja Breeds of Origin Conservancy. Ir-raħħal, il-moża Maltija u tradizzjonijiet marbuta ma' trobbija tal-bejjem fosthom il-prattika tar-Ra. Dawn huma wirt kulturali Malti. U llum propju bis-saħħa ta' dan l-arranġament qed nesponu dak li huwa l-wirt kulturali ta' pajjiżna fin-naħa ta' Dellimara.